bħala rating agency ġdida Ewropea, Ġermaniża wkoll bħal DBRS. Infakru wkoll li dawn ir-rating agencies qed jitwieldu biex ngħidu hekk u jikbru bħala risposta wara l-kriżi finanzjarja internazzjonali. Kulħadd innota li 3 rating agencies il-kbar kulħadd jirrispetthom, però huma Amerikani kollha. U allura qed jinkoraġġixxu rating agencies ġodda Ewropej u dina Scope hija waħda minnhom. Li hija l-ewwel rating tagħha qed tkun familjari ma' pajjiżna bil-mod il-mod, però rikonoxxiet u tatna A+ u stable li huwa rating għoli ħafna u ta' pjaċir kbiru li tisma' ir-ratings kollha qegħdin jaqblu huma konsistenti f'dak li jgħidu dwar pajjiżna. X'taħseb li wassal biex propju f'dan ir-rapport Malta tingħata A+? Kienu ċari ħafna. Qed jgħidu li hemm 3 pilastri. Għandek ekonomija b'saħħitha u qed jistennew li tkompli tkun b'saħħitha, għandek finanzi illi huma tajbin ħafna illi qegħdin jipproduċu mhux biss ġifieri li jmur il-bot mid-deficit imma surplus li għalihom huwa sinifikanti għaliex qed iwassal biex id-dejn jibqa' nieżel taħt l-40% qed jarawh. U t-tielet nett huwa s-settur estern għaliex ħafna pajjiżi jkunu tajbin f'ħaġa. U fl-oħra ma jkunux aħna qegħdin f'dawn it-3 pilastri sodi il-kont estern, ġifieri li Malta kapaċi illi qed tesporta is-servizzi tagħha, l-manifattura tagħha, kull ma tagħmel iktar milli timporta. Allura dak huwa surplus li pajjiżi bħal Ġermanja u l-Ġappun jkollhom, imma ġifieri pajjiżi b'saħħithom ħafna. Tinnota wkoll il-ġida ta' Malta kontra ħasil ta' flus, nafu kif pajjiżna jintefat tajn f'din il-kawża, kif tikkummenta dwar. Meta tikkonsidra li dawn huma rating agency Ġermaniża fejn il-medja Ġermaniża ġiet influenzata ħafna mill-politiċi hawn f'pajjiżna u kien hemm ħafna allegazzjonijiet, tinnota li l-ewwel nettajt li dawn mhumiex qed ikollhom effett u m'għandux jistennew li jkollhom effett fuq il-finanzi tal-pajjiż, però fl-istess ħin tirrikonoxxi il-gvern ir-risposta tiegħu għal dawn l-allegazzjonijiet, il-pjanijiet tiegħu u l-istrateġija tiegħu kontra il-ħasil tal-flus. Dan ir-rapport forsi fejn ukoll jinnota kif taqbad tgħid xi pilastri oħrajn jew anke xi affarijiet oħra pożittivi dwar Malta. Le, titkellem ħafna għaliex inti l-istampa hija kbira. Meta għandek tant setturi mhux settur wieħed, allura dak li ngħidu l-vulnerability tikber huwa diversifikat. Għandek il-manifattura, għandek il-marittimu, għandek il-freeport, għandek l-iGaming, għandek il-servizzi finanzjari u wkoll it-tajt ukoll illi għandek setturi ġodda li Malta qed tħaddan u tixtieq li tkun minn ta' quddiem kif fil-fatt qed tissemma fl-area tal-blockchain u teknoloġija ġdida. Għala fir-rapport tagħha wkoll tikkumpara ħafna l-pajjiżna mal-Irlanda. Għaliex aħna pajjiżi żgħar, sintendi Malta ħafna iżgħar mill-Irlanda, għandna ħafna affarijiet komuni. Il-ġimgħa iltqajt mal-ambaxxatur Irlandiż u meta inti tibda tikkompara ħaġa oħra illi aħna m'għandix dawk ir-riżorsi naturali, però nibbażaw ħafna fuq il-kapaċità tan-nies illi għandhom will qawwija illi jirnexxu u allura smart. Ġifieri u allura dawn jinnutawa ir-rating agencies u jqabluna f'dik li hija l-manifattura li hija pereżempju fil-każ ta' Malta qed jgħidu li l-esportazzjoni iktar minn pajjiżi oħra hija ta' valur għoli. Ġifieri mhijiex xi ħaġa antika. Ħafna pajjiżi bħall-Italja u oħrajn qed isofru għaliex kienu baqgħu jagħmlu l-istess prodotti li kienu jagħmlu tal-passat. Omos, liċed, żraben, etc. Fil-każ ta' Malta, iddiversifikajna fil-farmaceutika, issa anke fil-industrija ġdida tal-cannabis u il-life sciences. Dawn jippromettu l-fatt li inti qiegħed mhux biss taġġorna ruħek imma qiegħed tantiċipa il-futur tad-dinja u allura se tipparteċipa u għandek dik il-garanzija għat-tfal.